sabiħa immens illi wieħed ikun jista' jagħti ftit mill-ħin tiegħu li huwa il-ħin nafu li huwa imprezzabbli, il-ħin nafu li kif ngħidu da żmien time is money għaliex il-ħin sar qatt mhu biżżejjed għal kulħadd, allura li wieħed ikun jista' jiddedika ftit ħin biex jagħti l-volontarjat hija xi ħaġa verament ta' min wieħed japprezzaw. Magħna fil-fatt għandna tnejn min-nies illi rebħu il-premji tal-volontira tas-sena. Għandna lil Tony Sammut u lil Dylan Farrugia li rebaħ il-volontier żagħżugħ tas-sena fil-fatt ta' din is-sena. Tony, ħanibda minnek. Jiena nafek bħala persuna li meta niġi id-Dar tal-Providenza fis-sajf u jkun hemm il-maratona tal-volleyball nara kemm naħseb ta' kull sena fil-verità. Kemm ilek tagħmilha dik il-maratona? Mela, il-maratona li involut fiha minn 1994 għax qabel kienet issir taħt il-patroċinju tal-Moviment Kerigma. Ekku. Mbagħad kienet waqfet u fit-2009 ġejna bdejnija taħt il-patroċinju tad-Dar tal-Providenza u sena wara sena nkun jgħattajma. U inti allura il-premju ħattu għalek għall-għajnuna tiegħek li tagħti d-Dar tal-Providenza jew hemm xi aspetti ieħor? Mela, inkun onest, innominaw id-Dar tal-Providenza. Ġifieri għax peress li involut hemmhekk, ġifieri kemm fil-maratona numru ta' attivitajiet oħra li jkollhom bżonn fil-fatt anke issa involut fil-maratona tal-ewwel tas-sena ukoll bħal snin ta' qabel, inkunu involuti anke fl-għajnuna fejn ġieli xi drabi kien hemm bżonn li nħarġu residenti flaxija u morna ħriġna magħhom, ġifieri ħriġnihom jew inkella nmorru nagħmlu l-envelopes ġod diaries biex jinbagħtu ġod dar tal dik li jkun hemm bżonn provajt kemm jista' jkun involvi ruħi fejn jista' jkun li ngħin ġifieri hemmhekk. Dylan, inti min-naħa tiegħek f'liema qasam huwa l-volontarjat tiegħek? Il-qasam tiegħi li involut fil-volontarjat huwa iktar minn qasam ta' konservazzjoni ambjentali. F'Malta għandna verament rikkezzi li jmorru f'diversi setturi, kulturali, storja, għandna wkoll biodiversità li verament hija rikka wkoll fil-Gżejjer Maltin. Illi xi drabi naħseb jien ma napprezzawhiex biżżejjed. Fost din ir-rikkezza li nsibu fil-Gżejjer Maltin hija n-naħla Maltija, illi wkoll għall-Gżejjer Maltin għandha rabta speċjali forsi daqsxejn iktar minn flora u fauna ninsibu fil-Gżejjer Maltin, għax anke l-isem innifsu Malta ġej mill-kelma mill-Grieg li tfisser għasal ħelu u l-għasel jagħmluh in-naħal. U f'Malta għandna popolazzjoni ta' naħlat Maltija illi hija endemika għall-Gżejjer Maltin, jiġifieri ma tinsab imkien iktar fid-dinja. U propju l-irwol tal-fondazzjoni kien illi nagħmlu inizjattivi u nibdew nżidu iktar għarfien u biex din naħla Maltija nipproteġuha b'mod iktar olistiku. Fost inizjattiva li għamilna u li wasalna b'suċċess għat-tmiem tagħha wkoll kienet illi n-naħla Maltija issa saret l-insett nazzjonali tal-Gżejjer Maltin. Palma għandna l-Asfur Nazzjonali, il-Pjanta Nazzjonali, issa n-naħla Maltija saret l-insett nazzjonali biex inkomplu nżidu l-għarfien fuq dan l-insett żgħir ħlejqax kejkna, imma li Gżejjer Maltin verament ħallit impatt kbir, sansir setaqatna semna. U f'mod iktar usa wkoll in-naħla Maltija wkoll biex nipproteġu l-biodiversità rikka kif qed ngħidu li għandna fil-Gżejjer Maltin ukoll. Dylan, kemm hu sabiħ li tara żgħażagħ jieħdu sehem fil-volontarjat għaliex fid-dinja materjali tal-lum hija diffiċli iktar biex trawwem dak is-sens ta' volontarjat fiż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ nafuhom iktar iħobbu l-ħruġ u hekk ma huwa sabiħ illi naraw illi anke intom bħala żgħażagħ tinvolvu ruħkom. Hemm ħafna setturi, ġifieri fil-volontarjat hawnhekk hawn Tony ġifieri li jieħu sehem ukoll fid-Dar ta' Providenza, hemm ħafna setturi, anzjanità attiva, sport, edukazzjoni, litterizmu, ġifieri wieħed sakemm isib forsi dak is-settur l-ambjent li jaħseb li jista' jagħti kontribut fih u kif qed inti kważi l-iktar ħaġa importanti llum il-ġurnata li għandna huwa l-ħin tagħna. U kemm hu sabiħ li naħseb jien fil-volontarjat tagħti vera tagħti l-ħin tiegħek, imma l-apprezzament li tirċievi lura huwa bil-ħafna iktar josboq dak li tagħti ġifieri. Tony, xi fisser dan il-premju għalik? L-ewwel nies fl-ebda ħin
ta' ħajti qatt ma kont titnoħlhom li se niġi nominat u wisq inqas li ħan nispiċċa nirbħu. Ġifieri nemmen li in-nies li ġew innominati għax kulħadd jagħti mill-ħin tiegħu mill-ħin prezzjuż jagħmel is-sagrifiċċji ġifieri fir-realtà kull min huwa involut fil-volontarjat huwa rebbieħ ukoll. Ġifieri kif qal tajjeb Dylan, ġifieri kull iktar ma tagħti u ma tistenna xejn lura tkun qed tieħu aqaf inti stess ma tkun taf soddisfazzjoni ġifieri kbira jiena involut anke valut bħalissa fid-data Providenza u anka fil-rugby, bħala president ta' klab ta' rugby. U kelli anka numru ta' sport oħra involuti wkoll ma' snin. Dylan u Tony, grazzi ħafna proset għal darboħra u grazzi wkoll tax-xogħol kollu li tagħmlu tal-ħin kollu li tagħtu għall-volontarjat, għall-qasam tal-volontarjat. Ovvjament inħeġġu lil dawk kollha li jistgħu jagħtu ftit tal-ħin għax huwa dejjem importanti u apprezzat ħafna. Aħna wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm.